Hija ġraja ta' 42 sena ilu, iżda li għadna ngħixuha kuljum, dik ta' Malta Repubblika. Bilan li s-sinifikat tagħha nibqgħu nifhmuh u napprezzaw il-koll, inkluż il-ġenerazzjoni iktar żagħżugħa, il-Kunsill Malti għall-Arti ħaseb li jitfa' r-Repubblika fuq Facebook. Għalhekk ħoloq paġna li kif spjegat l-uffiċjal tal-Kunsill Annabel Stivala qed isservi biex b'messaġġ kultant ħin ikun immarkat is-sinifikat ewlieni ta' din il-ġrajja. Peress li aħna niċċelebraw it-42 anniversarju tar-Repubblika ta' Malta, nitfaw post fuq Facebook kull 42 minuta u ħanitfaw 42 post. U bekk noħolqu kummenti u reactions tan nies u noħolqu ir-Repubblika b'mod differenti, nifesteġġaw il-Repubblika jew nikkommemoraw rather ir-Repubblika b'mod differenti iktar rilevanti għaż-żminijiet tal-lum. Fid-deskrizzjoni tal-istess paġna hemm miktub li filwaqt li twelid tar-Repubblika tagħna kien mument partikolari fi żmien ikkaratterizzat minn nies jinteraġixxu direttament bejniethom, illum in-nies jiltaqgħu kontinwament permezz tal-internet, b'mod partikolari fuq Facebook. Fil-fatt li slogan użat huwa minn wiċċ imwiċċ għal Facebook. Stivala spjegat kif il-paġna mhix se tkun xi ħaġa ta' darba u se tkun żviluppata skont ir-rispons li tirċievi din is-sena. Beħsiet ma niżviluppaw aktar, qed naraw ir-reaction kif ħatkun tan-nies u minn hemmhekk niżviluppaw biex tkun iktar relevanti għas-social media.